Pajjiżna ħadin l-isfida b'serjetà u b'impenn. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għal rapport li ġie ppubblikat mill-Kumitat Esperti kontra ħasil ta' flus fih dan il-Kunsil tal-Ewropa, il-Manival. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Caruana spjega l-ħidma straordinarja li saret mill-Gvern fl-aħħar xhur sabiex pajjiżna jiġi konformi mar-rakkomandazzjonijiet tal-Manival, ħidma li saħansitra ġiet innutata bi prominenza mis-settur privat. Il-Ministru Caruana tenna li f'dak li jgħid ir-rapport pajjiżna għadda minn dan it-test għaliex issodisfa rikjesti meħtieġa f'9 oqsma differenti. B'hekk kompla jgħid li permezz ta' dan l-aħħar żvilupp għandna konferma oħra ta' gvern li ħadem bi sħiħ biex jiggarantixxa s-serħan il-moħħ u stabbiltà fil-qasam finanzjarju u lil minnu. Intant il-Ministru kjarifika kif ix-xogħol ma jaqafx hawnhekk, dan hekk kif dan l-eżerċizzju jispiċċa mad-deċiżjoni tal-FATF. Il-Ministru Caruana tenna li d-deċiżjoni mill-FATF dwar jekk Malta titpoġġix fil-lista griża ta' pajjiżi tasal minn hawn u xahar ieħor. Dan ir-rapport li ġie ppubblikat illum propju juri r-riżultati li pajjiżna kiseb fl-eżami, ġifieri pajjiżna kien mitlub jagħmel ċertu tibdiliet, ċertu riformi, ċertu tisħiħ minn dawk it-tibdiliet kollha li ġew mitlubin minna għaddejna u dan ir-rapport qed jikkonferma dan kollu, issa jmiss it-tieni pass illi dan ir-riżultat jiġi mixtar minn diversi pajjiżi oħra fil-grupp tal-FATF u mbagħad minn hemmhekk tittieħed id-deċiżjoni ta' jekk pajjiżna jkunx grey listed jew le. Il-Ministru Caruana temm jgħid li dan ix-xogħol kollu li sar f'dan il-qasam issa jrid jiġi preservat. Iddikjara li l-Gvern ħajkompli jsaħħaħ din il-ħidma u jistenna li Malta ssib l-appoġġ kollu biex dan jibqa' jseħħ.